Francis Gregg ta' 57 sena mill-Belt baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li wettaq diversi serqiet mill-Belt f'Mejju u f'Ġunju. Fost l-affarijiet li seraq kien hemm fliexken tax-xorb, handbags u flok. U ġimix li wkoll li fl-istess perjodu ikkommetta reat waqt li kien taħt ordni ta' probation u kien riċediv. Id-difiża spjegat li l-imputat għamel li jagħmel għaliex ħareġ mill-ħabs u m'għandux dawl wil mad-dar. L-avukat spjega li l-imputat għandu l-vizzju tad-droga u dejjem ikkollabora mal-pulizija. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Gabriel McAuliffe u Kevin Pulis spjegat li l-imputat ġie identifikat minn filmati ta' kamera s-sigurtà wara li numru ta' sidin ta' ħwienet irrapportaw l-assa tal-Belt li kienu qed isibu diversi oġġetti misruqa mill-ħwienet tagħhom. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u ma saritx talba l-ħelsien mill-arrest. Clive McAuliffe ta' 40 sena mill-qawra tressa il-qorti fuq akkużi ta' serq. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Godwin Sherry u Ryan Vella spjegat li fil-5 ta' Ġunju il-Pulizija rċivit rapport li seħħet serqa minn Giovanni Parkjat f'San Pawl il-Baħar fejn insterqu diversi għodot u kartiera bil-karti bankarji fiha. Waħda minnhom intużat ftit wara li sar ir-rapport u l-investigazzjonijiet waslu biex jiġi identifikat l-akkużat. Sussegwentament huwa ġie mitkellem ukoll dwar xi serq ieħor u ġie akkużat bihom. Huwa wieġeb mhux ħati għal akkużi miġiba kontrih u saret talba l-ħelsin mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għaliex l-imputat għaddej minn problema serja ta' droga u għalkemm jidher li jrid jirriforma ruħu jekk inħeles jista' jwettaq serq ieħor biex isostni l-vizzju ta' droga. Id-difiża rimarkat li l-akkużat għadu kemm beda jaħdem u se jibda programm ta' riabilitazzjoni għad-droga wkoll u jekk jintbagħat il-ħabs f'dan l-istadju jitlef l-impjieg u l-pjan tiegħu li jibda l-programm. Il-qorti poġġiet lill imputat taħt ordni temporanja ta' supervizjoni u talbet għall-uffiċjal tal-probation biex isegwih.